Jina inninsu il-motorsport għal isu xarejn. Jina hija kien ilu jisu qabli, ilu naħseb xi 5 xhur. U minn meta beda jsuqu, interessajt ruħi u dejjem għajt insaqsi biex nibda nsuq miegħu. Ħadgost li uħti tsuq bali ħalli ngħinu l-xulxin. Jiena nħobb tella ma nieħu tal-pjaċir meta nirbaħ. Jekk nkompli nirbaħ, missier ħajjaħodni nsuq barra minn Malta. Il-sabi meta tilhom li ħanibda nipprattika l-motorsport baqgħu mistaġbin li bħala tfajla insuq il-karting. Imma ħadu ħafna gost għax isa xi ħaġa differenti għalihom li ikollhom ħabiba li isa mhux tisfen u affarijiet bħal tan-nisa biss. Jiena ċerta ħafna li la nikber nixtieq inkompli dan l-isport għax huwa favorit tiegħi ħafna.